Ġie konfermat kemm il-miżuri tal-Baġit 2023 kienu ta' fejda għal dawk bl-inqas dħul hekk sostna fi stqarrija l-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal f'reazzjoni għal studju ppubblikat minn Caritas Malta. L-istudju jidentifika kif il-prezzijiet jolqtu tliet tipi differenti ta' familji: żewġ adulti b'żewġ titfal, adult u żewġ titfal u koppja ta' anzjani. Hawn joħroġ kif il-pandemija u l-gwerra fl-Ukrajna ħallew impatt fl-inflazzjoni f'pajjiżna. Minkejja dan indikat li l-inflazzjoni fl-aħħar sena kienet ukoll inqas diffiċli meta mqabbla ma' dik tas-sena ta' qabel b'riżultat tal-COVID-19. Il-Caritas qalet li l-ispiża ta' basket tal-ikel fl-aħħar sena hija inqas minn dik bejn l-2021 u l-2022 kawżat tal-impatt tal-pandemija. Instab li koppja ta' pensjonanti fl-2023 rridu jonfqu €167 aktar fis-sena fuq ikel u prodotti relatati ma' saħħa. Minkejja dan, il-Ministeru spjega li ż-żieda li ngħatat lil kull pensjonant grazzi għal budget 2023 kienet kważi 4 darbiet l-ispiża annotata mill-istudju tal-Caritas. Dan filwaqt li l-prezzijiet tal-enerġija baqgħu stabbli. Fl-istess ħin iż-żieda fil-paga minima u fiċ-Children's Allowance grazzi għal budget 2023 hija madwar 3 darbiet aktar miż-żieda fl-ispiża għal single parent b'żewġ titfal, hekk kif stmat fl-istess rapport u l-istess għal koppja b'żewġ titfal. Il-Ministeru żied li ż-żiediet huma wkoll b'saħħithom għal koppji fejn iż-żewġ ġenituri jaħdmu. L-istess jista' jingħata tal-familji fejn il-ġenituri għal xi raġuni ma jkunux fl-impjieg u issa qed igawdu miż-żieda għall-għoli tal-ħajja sħiħa u allura dawn ukoll ingħataw l-għajnuna biex jilqgħu l-impatt tal-inflazzjoni. Fl-istqarrija ngħad li ma' dawn l-għajnuniet iddaħħal ukoll l-ewwel darba il-mekkaniżmu addizzjonali kontra l-għoli tal-ħajja fejn b'nefqa ta' €16 miljun ibbenefikaw aktar minn 47,000 familja fil-faxex li jitkellem dwarhom l-istudju tal-Caritas. L-istudju tal-Caritas jinnota wkoll kif il-prezz tal-ikel prodott lokalment ma żdiedx daqskemm żdiedu l-prezzijiet tal-ikel importat, konferma ta' kemm is-sussidji li ngħataw mill-Gvern fosthom l-istabilità tal-enerġija kif ukoll sussidji fuq il-ġwies u ċereali kellhom impatt pożittiv fuq il-prezzijiet tal-prodotti essenzjali f'pajjiżna. Il-Ministeru temm jirringrazzja lil Caritas Malta għal dan l-istudju u jispjega li dejjem se jingħata widen għal dawn it-tipi differenti ta' studji għax ikomplu jieħdu l-inizjattiva li jgħinu lil dawk li jifilħu l-inqas fis-soċjetà tagħna. Dan bir-riżultat aħħari ikun fit-tnaqqis fir-rata tal-faqar kif seħħ b'mod sinifikanti fl-aħħar snin.